Il-Gvern Malti ċaħad allegazzjonijiet li saru f'rapport mill-Kumitat għall-Affarijiet Diġitali, Kultura, Media u Sport tal-House of Commons fir-Renju Unit dwar tixrid ta' aħbarijiet folots u miżinformazzjoni. Fi stqarrija il-Gvern qal li jinsab iddiżappuntat li r-rapport straħ fuq informazzjoni konfidenzjali li allegat li kien hemm xi rabta bejn il-Prim Ministru u l-kumpanija Strategic Communications Laboratories. Dan meta ma kien hemm l-ebda kuntatt ma' din il-kumpanija. Il-Gvern ċaħad kull allegazzjoni li kien hemm xi kuntatt bejn din il-kumpanija u l-Gvern mal-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni jew mal-Prim Ministru meta kien kap tal-Oppożizzjoni. Il-Gvern qal li dan ġie ddikjarat b'mod ċar f'rappreżentazzjonijiet li saru mill-Gvern Malti lill-Kumitat li għażel li jibbaża r-rapport tiegħu fuq sorsi. Il-Gvern sostna li dan il-Kumitat fl-ebda stadju ma sostanzja dawn l-allegazzjonijiet b'xi evidenza u lanqas ma ta' l-opportunità lill-awtoritajiet Maltin biex iwieġbu għal dawn l-allegazzjonijiet. Qal li għal kuntrarju b'mod intenzjonat u qarrieq injora r-rappreżentazzjonijiet li saru bil-miktub mill-awtoritajiet Maltin u għalhekk naqas milli jimxi mal-proċeduri normali li jistieden lil dawk involuti biex iwieġbu għall allegazzjonijiet li saru. Il-Gvern temm jgħid li x-xogħol importanti li qed jagħmel dan il-Kumitat billi jinvestiga dan is-suġġett importanti iddajjef b'mod qawwi meta ħalla lilu nnifsu jimbotta informazzjoni żbaljata fuq Stat Membru tal-Unjoni Ewropea minn sorsi anonimi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.